Matul il-jum tas-Sibt kien imiss lill-familji żriera biex jiġbru semhom f'għajnuna ta' ikel mogħti mill-Unjoni Ewropea. Filwaqt li tqassim kellu jibda mill-uffiċċju parrokjali fit-8 ta' filgħodu, kienu bosta dawk li marru ferm aktar qabel. Meta għal-ħabta tal-10 crew ta' One User il-post, il-kju kien għadu ġmielu u ħut għalunna li kien ilhom hemm minn sew qabel fetaħ. F'xi ħin kien hemm ma' 300 ruħ jistennew. Għalkemm din l-għajnuna suppost li tingħata kull 3 xhur, ħafna lmentaw li fiż-Żurrieq kien ilha ma ssir minn Diċembru li għadda. Meta tkellmu magħna qalu li din l-għajnuna hija ta' sosten meta l-ħajja hija daqstant għolja u li tolqot ħażin lil ħafna nies vulnerabbli u allura f'xifer tal-faqar. Qalu li hija skomdità li l-għajnuna tingħata f'nofs ta' nhar wieħed biss u jkun aħjar għalihom jekk it-qassim jinfirex fuq aktar ħin biex il-kwantità ta' nies f'raħal daqs kbir ma jiltaqgħux f'ħin wieħed. Provvista ta' ġin ross u gallettini fost affarijiet oħra tal-ikel jingħata mill-Unjoni Ewropea lil dawk li m'għandhomx il-mezzi. L-anzjani qablu dan iż-żmien ma' żmien tal-ker meta ta' tfal li kienu fis-snin ta' wara l-gwerra kienu jmorru għall-għajnuna li kienet tingħata lill poplu Malti minn barra minħabba sitwazzjoni ta' faqar li kienu jgħixu fih.